xina jidulhom jiddi asna f'xi ġifieri. X'ma tafx. Li speċi wellit jumej wara jaħin tlaqt. It's how it should be, you know. Naf, għax jimpalek, tifel tiegħi għamel 9 ijiem l-MPICU. So, hija stramba ħafna, inti tlaqt mill-isptar. mbagħad tlaqt. Stramba ħafna tmur id-dar, għandek kollox id-dar u l-baby mhux qiegħed. Infatti l-ewwel ħaġa li għamilt, Naf. għalaqt il-kamra, ħalli speċi taf kif, ħadd shower, kien ġurnata qabel il-birthday tiegħi, ma rridx inkun l-isptar. Tawni ġifier qalu li trid tmur jew le. U konna morru ovvjament kuljum. Kuljum. Kien jgħidu li bqa' kantalu, nurses ħalli jisma' leħnek bqa' kantalu. So, Kemm dam? 3 weeks. 3 weeks. U meta żomma konna wasalna lejl aħħar sakemm wasalna d-dar niftakar il-bikkja bikkjun kbira. Isni hemmhekk tfajt kollox il-barra. Għax jisek iżżomm kollox hekk. Iva, għax inti tibda biex tibqa' tipprova. And again, jiena qalbi, nitkellem fuq hekk niftakar kont tkellimt il-midwives hemmhekk għadtilhom ma kif ma tantx tisma' b'nies jew sitwazzjonijiet ta' nies li jitkellmu fuq hekk. Għalt li għax mhuwiex episodju sabiħ li titkellem fuqu.